Ir-rapport ta' inkjesta minn 3 ex-imħalfin u ġudikanti ta' esperjenza kbira kien ippubblikat kif imwiet mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-medja analizzatu bir-reqqa u l-online portals tellaħu biex jiffaċilitaw l-aċċess tiegħu għall-pubbliku. Ħafna kummentaw dwar is-serjetà li biha kien infassal ir-rapport u l-fatt li tul l-istħarriġ kienu mitkellma dawk kollha li b'xi mod setgħu messew mal-każ. Mill-Onorevoli Manuel Mallija sa uffiċjali tal-Gvern u Pulizija kif ukoll ġurnalisti. Fuq kollox dan huwa l-istess rapport li fil-Parlament il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil sejjaħlu cover-up. Donnok diġà taf illi din l-inkjesta hija cover-up oħra kif tafu tagħmlu. Iżda ir-rapport ġab fix-xejn l-allegazzjonijiet ta' Simon Busuttil li dan seta' kien xi forma ta' cover-up, anke għax riżultat tiegħu ittieħdu miżuri drastiċi. Iżda l-imħalfin infushom immexxija mill-imħallef Alberto Magri ikkummentaw fil-bidu tar-rapport dwar id-dikjarazzjonijiet ta' Busuttil. Bi kliem meqjus li esprima l-ħsieb ta' ġudikanti li sentenzi kitbu bil-gżuz, il-messaġġ kien ċar u ddikjaraw hekk. L-esponenti jixtiequ jirrilevaw li kien hemm min għamel allegazzjoni li dan l-istess bord huwa cover-up. Fil-fema tagħna jingħad mill-ewwel li nkunu qegħdin nonqsu jekk ma nirrimarkawx li allegazzjoni mal-affamanti bħal din magħmula ferm qabel ma l-istess bord iffinalizza l-kompitu mogħti lilu skont il-liġi tikkostitwixxi pressjoni politika mhux xierqa u li ma tagħmel ebda ġieħ lil min għamilha.